Il-BICC ħadmetu kreja din il-websajt ecobuild.gov.mt. Għalfejn ġiet kreata, x'kien l-iskop ta' din il-websajt u kif taħdem? L-iskop tal-websajt hija biex isservi bħala post ta' informazzjoni, sors ta' informazzjoni għal pubbliku u nies professjonali fl-qasam tal-kostruzzjoni u rinnovazzjoni tad-djar. Di wkoll isservi biex iżid il-kompetizzjoni f'dan il-qasam f'dan is-settur, ħalli kumpaniji wkoll jarfu jżidu l-ħtieġ li jinvestu aktar f'servizzi u prodotti li huma meqjusa bħala prodotti sostenibbli. U x'inhu huma l-benefiċċji ta' dan il-proġett? Benefiċċji ta' dan il-proġett hija li jipprov di sors wieħed ta' informazzjoni fejn il-pubbliku in ġenerali, nies professjonali f'dan il-qasam, jew ukoll kumpaniji li għandhom prodotti simili bħal daw jew kumpaniji li huma mħajra li bdew iġibu prodotti bħal daw jistgħu jsibu din informazzjoni fuq sit wieħed. E apparti minn hekk is-sit elettroniku wkoll jipprovdi informazzjoni rigward riċerka innovattiva li qed issir dal-qasam, kif ukoll hemm lista wkoll ta' inċentifi u skemi provduti mill-gvern u entitajiet oħra fejn il-pubbliku jista' jaċċesshom faċilment u jara minn liema skema jkun jista' jkun eliġibbli għaliha.